li la بالفرح كانتا Anya tarattil hay nanu lil mule Haner sudimu بالفرح التام قلبنا هنانو عنيا جديدة للسيت السما والأرض لا بالفرح كانتا عنيا ترتل هاي نانو للمولاي Lodwa tajba lil kulħadd, intom li nġbartu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, intom li f'dan il-mument qegħdin mid-djar tagħkom, l-isptarijiet jew postijiet oħra issegwu din il-qudiesa, tislima partikolari lilkom eżies emigranti, l-aktar dik il-familja li kkuntatjat magħna u għandha bżonn it-talb. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Amen. il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ħatkun ma'kom il-koll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja tiċċelebra lil dak illi ġie maħtur bħala il-qaddis protettur tal-kappillani u l-arċiprieti, San Ġwan Marja Vjannej, il-kurat ta' Ars. Nitolbu illum bl-interċessjoni tiegħu għal dawk kollha li huma responsabbli mill-parroċċi, partikolarment f'Malta u f'Għawdex. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-qudiesa għall-erwieħ ta' Rose, Michael, Gajtu, il-familja Mizzi. Ħuti jew narfu ħtijietna. Int salvazzjoni għal min jittama fik, mulej ħnina. Mulej ħnina. Int tama għal min imut fidejk, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int lena tal-qaddisin kollha, mulej ħnina. Mulej ħnina. Ħenna li Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' seta ta' ħnina bla tarf, inta għażilt lis-saċerdot San Ġwan Marija Vjannej u żejjintu bħeġġa tal-għaġeb fil-ħidma tiegħu bħala kappillan ta' parroċċa. Għamel li bl-eżempju it-talb tiegħu nirbħu aħwa oħra għal Kristu, bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Il-kelma li ġiet lil Ġeremija mill-mulej. Dan jgħid il-mulej Alla ta' Iżrael. Ikteb fi ktieb il-kliem kollu li jatlek. Ma hemmx fejqan għalik. Il-ġerħa tiegħek ma tiddewwix. Ma hemmx min jieħu fideh il-kawża tiegħek. Għax ġerħietek m'għandhomx duwa u fejqan. Ħbibek kollha insewk. Mhumiex ifittxuk, għax minħabba il-kotra ta' dnubietek, sawwattek bħalli kieku kont l-għadu tiegħek. Biddibtek bl-aħrax għax kibru qatih ħtietek. Għalfejn tajjad bil-ġerħa tiegħek, ma tfiqx mit-benġil tiegħek minħabba il-kotra ta' dnubietek, għax kibru ħtietek jien ġibt dawn fuqek. Hekk jgħid il-mulej, araw, san biddel ix-xorti tat-tienet Ġakob, san ħen għall-erejjex tiegħu. Il-belt tinbina fuq l-għolja tagħha, jerġa' jitla l-palazz fejn kien. U minnhom joħroġ għana ta' rat il-ħajr u għana ta' ferħ. Inkattarkom u ma jkunux ftit, inkambarhom u ma jiċkinux, u lidhom ikunu bħal qabel. U qoddimi tinġabar ġematom, jien nikkastiga l-ekkisi tagħhom. U l-prinċep tagħhom ikun wieħed minnhom. Bil-mexxej tagħhom joħroġ minnhom infushom. Jiena nresqu lejja u jersaq lejja.
Għax min se jistogra jersaq lejja minn rajħ, oraklu tal-mulej. Bintom tkunu il-poplu tiegħi u jien inkun Alla tagħkom. Il-kelma tal-mulej Ir-roddu ħaj il-Alla. sar responsorjali mnajdu fl-imkien, il-mulej jerġa' jibni lil Sihom u jidher fis-sebħ tiegħu. Il-mulej jerġa' jibni lil Sion u jidher fis-sebħ tiegħu. Ħajkollhom il-ġnus il-bidra ta' ismek mulej, wislaten kollha tal-art il-biża tas-sebħ tiegħek. Meta il-mulej jerġa' jibni lil Sion u jidher fis-sebħ tiegħu u jisma' it-talb tal-mitluqin u jistmel it-talb tagħhom fl-imkien. Il-mulej jerġa' jibni lil Sion u jidher fis-sebħ tiegħu. Jinkiteb dan għal nisel li għad jiġi, bil-poplu ġdid għad ifaħħar il-mulej. Il-mulej ħares l-isfel mill-loli tas-santwarju tiegħu u jittawal mis-sema l-art biex jisma' il-qrib tal-insara biex jaħles il-dawk li huma għal-mewt fl-imkien. Il-mulej jerġa' jibni lil Sion u jidher fis-sebħ tiegħu. U lit il-qaddeja tiegħek ikollhom darhom, nisilhom jibqa' għal dejjem quddiemek. U jekk jixandar f'Sion isem il-mulej u f'Ġerusalem it-tifħir tiegħu. Meta l-popli fl-imkien jinġemgħu wis-saltniet biex jaqdu lil-mulej. Il-mulej jerġa' jibni lil Sion u jidher fis-sebħ tiegħu. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Rabbi, int li benta Alla is-Sultan ta' Iżrael. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien xi Farizej u kittieba minn Ġerusalem resqu fuq Ġesu u qalulu: dan l-għala d-dixxipli tiegħek jiksru tradizzjonijiet ta' missirijietna. Għax huma ma jaħslux idejhom qabel ma jieklu. Imbagħad sejjaħ lejh il-folla u qalilhom: isimgħuni u ifhmuni. Mhux dak li jidħol mill-fom itebbew il-bniedem, imma dak li joħroġ mill-fom dak itebba lill-bniedem. Resqu lejh imbagħad id-dixxipli u qalulu: taf li l-Farizej skandalizzaw irwieħhom meta semgħu dil-kelma? Iżdu weġibhom: kull siġra li ma ħawwiliex missieri li hu fis-smawiet qatt tinqala mill-għeruq. Ħalluhom, dawk omja, mexxejja tal-omja. U jekk ama imexxi lil ama ieħor, it-tnejn jaqgħu ġol-ħofra. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Bil-qari tal-Vanġelu nindafu mid-dnubiet tagħna. Qabel nibda r-riflessjoni tiegħi, hekk infakkarkom li bħalissa hawn servizz ta' qrar għal min ikun irid hekk jirċievi s-sagrament tar-rikonċiljazzjoni u jibqa' sejjer anke wara nofsinhar bejn is-sija u l-erba' ta' wara nofsinhar. Il-kelma tal-lija ħafna qawwija illum. Jekk siġra ma ħawwilix il-missier, di se tinxef u tispiċċa. Jekk żerrija siġra poġġija Alla, dik se tibqa'. Għax dak li jagħmel Alla ma jispiċċax, ma jmutx, imma jibqa'. U imbagħad jagħtina eżempju ta' omja. Jekk int qbad kumpanija ħażina u sibt persuna li qiegħda fid-dlam, it-tnejn intom se taqgħu fil-ħofra. Ġesu kien jaf x'inhu jgħid għaż-żgħażagħ tagħna, għat-tfal tagħna, għalina s-saċerdoti.
għall-koppji u għall-anzjani. Kien jaf x'inhu jgħid. Tinkwetaw xejn għalilhom. Min qabad it-triq tal-ħażin jew qabad kumpanija ħażina, it-tnejn għalġu l-ħofra fil-veru sens tal-kelma. Illum sibna u ltqajna ma' saċerdot illi biex sar qassis bata ħafna, ma kienx xemx, pjuttost kien ibati biex jgħaddi mill-eżamijiet. U malli sar qassis l-isqof qal fejn se nibatuh, f'liema parroċċa se nagħtuh. U ħasbu li hemm parroċċa il-bot, ħafna l-bot. Mitluqa, abbandonata. U qalu nibatu hemmhekk. Ħsara ma jistax jagħmel dal-povra qassis. Ġabar il-ħwejjeġ. L-istorja tgħid li beda miexi u tassew sal-lum meta tmur ars bħalma ġara lili bdejt ngħid imma fejn din l-imbirka belt jew fejn hu dan ir-raħal żgħir mitluf. U l-istorja tgħid li hu sejjer iltaqa' ma' żagħżugħ. U San Ġwan Marija Vjannej għajat il-dażagħżugħ qallu jien ma tliftx it-triqux. Qallu fejn il-belt ta' Ars? Qegħdin Franza. U dat-tifel qallu ibqa' miexi. Hemmhekk tasal. U l-kurat ta' Ars qallu inti urejtni triq lejn Ars fejn jien ħankun kappillan. Imma jien nurik it-triq għall-ġenna. U sal-lum hemm monument tal-bronz. Inti urejtni triq lejn Ars, lejn il-parroċċa. U jien se nurik it-triq tal-ġenna. X'kien kapaċi jagħmel? 42 sena kappillan. U hawnhekk insellem il-kappillani kollha ta' Malta u Għawdex. Naf xi tfisser il-missjoni tagħhom ftit jew wisq. U parroċċa fejn ħadd ma kien għadu jmur il-Knisja, fejn il-bars kienu jdumu miftuħa sas-sigħat bikrin ta' filgħodu, fejn l-artal kien abbandunat u l-annimali kienu daħlu f'dil Knisja għax in-nies ma kienx tmur. San Ġwan Marija Vjannej bidel dan ir-raħal. Il-preżenza tiegħu, it-talb tiegħu, il-pritki tiegħu. Tafu kien idum iqarar 14-il siegħa kuljum. Min raħal li ma jemminx bidlu. Qassis wieħed li ma kienx jaf ħafna skola li jobda f'imbagħtuh għax minsim il-bnedmin imma mhux minsim minn Alla il-kurat ta' Ars. Ħankomplu l-Quddisa f'da santwarju tal-Madonna ta' Pinu. Malta għandha lejn min tħares f'sitwazzjoni tal-parroċċa ta' Ars. Kemm nies abbandunaw it-qarbin, il-Quddies, is-sagramenti, il-Knisja, lill-Alla. Ħsibna li ħanimlew qalbna x'imlejna l-but. Ħsibna li se nimlew qalbna għax għamilna s-suq tal-prostituzzjoni u l-pornografija, il-ħajja tagħna ta' kuljum f'Malta u Għawdex. Ħsibna li se nimlew il-qalb tan-nies u taż-żgħażagħ uffiċjalizzajna is-sustanzi. Le. Il-kurat ta' Ars. Fl-ewwel quddisa tiegħu kif se nagħmel jien u jagħmel kull saċerdot. Qabad l-Ewkaristija qabel it-qarbin. U rieħ u qal dan hu l-ħaruf Talla ħen dawk li huma mistiedna ma' ħaġġu l-Knisja, ma' ħadd. U bil-fida qallu l-Ġesu Ewkaristija ibgħat li wieħed għamel li tikkonverti persuna waħda ikun infaħħar Ġesu Kristu.
Nresqu issa l-mulej talpu l-intenzjoni tagħna bl-interċessjoni ta' dan il-qaddis kbir San Ġwan Marija Vianney, il-kurat ta' Ars. Iqaf mulej mal-knisja tiegħek u llum nagħmlu talba kbira għall-kappillani, is-saċerdoti. Kemm isibu diffikultà biex jibatu kappillan f'parroċċja, mhux biss minħabba n-nuqqas ta' vokazzjonijiet, imma wkoll minħabba n-nuqqas ta' kooperazzjoni li ħafna mill-kappillani tagħna tant drabi jisibu fil-parroċċi tagħna. Illum waqt li nsellmilhom nitolbu għalihom, nitolbu Ismana nitolbuk mulej. minn das santwarju għażiż tal-Madonna, nitolbu għal vokazzjonijiet. Is-seminarji tagħna jgħalqu jekk ma jkollniex familji tajbin biex żgħażagħ anke jekk ma jkunux mhux kbar ikun jistgħu jsegwu l-Kristu jagħmlu l-ġid billi jqazzu lill-bnedmin u jaqilgħu lill-midneb mit-triq il-ħażina. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Qed nitlob għal dik il-persuna mill-Awstralja li hija marida. Qed nitlob għal dik il-persuna li qiegħda fl-onkoloġi. Qed nitlob ukoll għal dik it-tarbija ċkejkna titħaba, tissielet mal-ħajja. Qed nitlob għalik, int li m'għandekx min jitlob għalik, int li qtajt qalbek minn Alla imma Alla ma qatax qalbu minnek. Dan kollu nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Il-għadan il-ħobs mulej, il-għadan il-bi, il-għad il-ġurnata, ferud batit, fl-offerta tiegħek, fl-offerta tagħna, fil-ħajja tiegħek, il-ħajja tagħna. Imbirek int mulej, Alla tal-ħolqin kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art, xogħol il-bniedem, minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla l-dejn. Imbirek int mulej, Alla tal-ħolqin kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja, xogħol il-bniedem, li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, li unid ma' qudiemek, ikun jogħġbok da s-sagrifiċċju. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Nilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha. Ilqa' mulej l-sagrifiċċju li l-poplu qiegħed joffrilek fit-tifkira ta' San Ġwan Marija Vianney. Nitolbuk ħajkun ta' glorja għalik u fejda s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Imqanqal minn nifs tal-Ispirtu San Ġwan Marija Vianney wassal lin-nies Vanġelu aħbar tajba, is-sagrament tal-qrar tar-rikonċiljazzjoni u t-tama ta' ħajja li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġlu mal-qaddisin infaħruku bil-qalb intennulek. Qaddis. Qaddis, qaddis, mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek
isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, meta kien ser jingħata u minn rajh ibati ħal-ħobs raddi l-ħaj qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġa raddi l-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi jinħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħaj, intoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna. ġisem wieħed lilna, nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqoftan Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-mejtin tal-familja Mizzi, Gejtu, Michael, Rose. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek, ħenna għalina il-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Ġwan Marija Vjannej, il-kurat ta' Ars, il-protettur tas-saċerdoti li għandhom il-kura tal-erwieħ, il-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek u Alla missier li tista' kollox. Flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Aħna uliet id-dawl, jekk qegħdin fil-għama ma nibqgħux fid-dnub u jekk qbadna kumpanija ħażina, ma nħallux dak il-klim ta' Ġesu. Żewġ omja għal ġol ħofra jibqgħu sejrin. Siġra li jħawwel Alla tibqa' ħajja. Imma dak li ma jħawwilx Alla fil-qalb tagħna għax ġej mix-xitan u mhux ġej minnu, dak ma jibqax, imut. Nitolbu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrien, żdeħlisna eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull xorta tankwiet. Aħna nistennew u nittamaw l-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Tiegħek jassaltna l-qawwa l-glorja mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħi. Tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jintrit fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina.
ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja, għatina l-paċi. Dan hu il-ħaruf talla, dan hu li jneħħi d-nubiet ta' dinja, ħenjin dawk mistiedna l dilikla tal-ħaruf mulej. Ma jistoqlix titħol taħt is-saqf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ir-raju sitti jgħid kun int mulej taħt ħarstek nistri fisli mexxini ħalli dawalni fitri li twassal għal-fer bla tmiem madwar resqin dlamiet il-mewt ma jinnibqa nitma fi għax inti sultan li trijek setan teħlisni li nkun tiġri. Issa bħala ringrazzjament, kif tafu mexjin lejt tas-sajf, Santa Marija, lejt tal-Assunta. Hawnhekk f'din il-Knisja titolari ġib il-qabar vojt li ħallit l-om mimtella s-sema bir-ruħu bil-ġisem. U għalhekk hekk inħeġġukom biex nagħmlu it-talb tal-kwindiċina. Fil-bankiet għandkom karta żgħira fija ġagolatorja, hekk talmuha bl-amment kif kienu jgħidu għal-missirijiet tagħna bil-wifqa ngħidu flimkien: O Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imħennija niġu żgur fl-eternità. U Alla feddejta kulħadd għamilna denji li nqimu niċċelebraw bi spirtu safi, ġisem maħlus mid-dnub, dan il-jum tal-festa tal-om minbirka, flimkien mal-qtajiet tas-sema u l-kori tal-anġli, tira fis-sema, bir-ruħ u l-ġisem,
għat-talb tagħha żomna, eħlisna minn kull ħażen tal-ġisem u tar-ruħ, o Kristu mulej, o Alla tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu, irċevejna mulej is-sagrament tas-sema fil-festa ta' San Ġwan Marija Vjannej, il-kurat ta' Ars, għamel li naraw flena ta' dejjem, ħwejjeġ qaddisa li bħalissa f'did dinja qed niċċelebrawhom taħt il-velu tal-misteru bi Kristu Sidna. Amen. Ek ħudu ftit paċenzja ħanfakkarkom ftit affarijiet. L-iktar intom li qegħdin mid-dar l-Awċin u l-Maltin, l-14 ta' wissu il-velja tal-Assunta. Naf li tiġu hemm trasport anke organizzat u oħrajn li tiġu minn jedkom. Fis-7:30 ikun hawn ir-Rożarju fil-pjazza. Imbagħad fit-8 nibdew it-talb marbut mas-salmi tal-velja. U dritt wara jiġi l-isqof u jkun hawn il-qudiesa fil-pjazza tas-Santwarju. Għada l-Erbat il-Knisja tiftaħ, issa li fadal l-aħħar ftit, l-aħħar 2, tiftaħ fl-4:30 ta' filgħodu u tagħlaq fl-10 ta' billejl. Ejjew insibu ħin l-aktar il-familji żgħar, iż-żgħażagħ. Fader Martin Ċilja iqaddes il-qudiesa ta' 8 fil-waqt li dik ta' 6:30 saw pellegrinaġġ mill-parroċċja tal-Qalb ta' Ġesu il-Fontana. Nixtieqkom intom li qegħdin hawn żewġ affarijiet. Takkwistaw dal-ktieb €1.50. Ħafna minnkom ħatmorru lura d-dar, kwindiċina x'inhi. Għalfejn għandna dan iż-żmien qabel lejt tas-sajf. Għandkom dal-ktieb jiswa biss €1.50. Kelmu lis-sisters hekk wara l-qudiesa jew mill-ħanut tas-souvenirs ħalli tkomplu l-kwindiċina. Intom li qed tisimgħuni mid-dar ikkuntattjaw u nibagħtuhulkom bil-posta. It-tieni ħaġa, il-ħatlat damilna sejħa qed nagħmlu għax-xahar ta' wissu. Dawk li jaqraw fil-Knisja, dawk li jixtiequ jkantaw jew ikantaw, dawk ta' bħalissa u dawk li jixtiequ jagħtuna daqqatejt. In-nies biex innatfu dan is-santwarju, nies biex nilqgħu lit-turisti, lin-nies għandna ħafna sigħat mhumiex mimlijin. Allura hemm lista tinstab fuq il-Facebook jew għand is-sisters imlew isimkom u poġġuhom fil-kaxxi intom u deħlin mill-Knisja. U grazzi mill-qalb tal-ħafna nies li qed jgħinu. Għandna anke nies li huma Maltin joqogħdu hawn walla jbirek offrew l-għajnuna tagħhom. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ir-roddu ħaj Il-ġurnata tajba l-kulħadd. lilek ukoll. Malta għawdex gżejjer tiegħek, inti bozza lilhom ħtart, sabiex minnhom jingħatalek l-aqwa ġid fuq dina l-art. Flimkien? Ave, Ave, Ave